Il-gost u l-ġen ta' partita futbol se jidħlu fil-klassijiet tal-primarja permezz tal-ktieb Doppietta, miktub minn Xavier Darmanin u Sera Busuttil u maħruġ bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. F'din ir-rokna se nagħtu titwila lil dan il-ktieb u l-mod kif jiċċelebra l-futbol permezz tal-kitba. L-isem Doppietta ġejja minna l-kelma xi ħaġa doppju. Ovvjament dan il-ktieb jikkonsisti fuq żewġ titfal li huma tewmin, tnej għandhom in-namra għall-isports u iktar għall-logħba tal-futbol. Doppietta tfisser ukoll mill-aspett kalċistiku, meta plejer jirnexxielu jiskorja żewġ goals. U f'dak ir-rigward insejħulu li dan il-plejer ikun skorja doppietta. Doppietta joħodna fl-istorja ta' Zara li hija tifla li tgħix ma' ħuwa tewmi flimkien mal-papa tagħhom. Hija tħobb ħafna l-futbol, però l-papa tagħha jibgħatha l-balè għaliex omma kienet ballerina u dejjem xtaq li jsir ballerina. Lejn l-aħħar tal-ktieb insiru nafu kif hi fil-verità il-futbol għandha l-qalba u jirnexxiela tikkonvinċi l-missiera li waqaf l-balè u tibda tmur il-futbol ma' huwa. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu nippubblikaw ħafna kotba għal tfal differenti ta' kull età u anke aħna fil-settur tagħna. Ħassejna li huwa l-bżonn ukoll li nagħmlu tip ta' kotba għal programmi li nagħmlu aħna li għandhom x'jaqsmu mal-logħba tal-futbol, li dawn il-programmi huma qegħdin li permezz il-logħba tal-futbol ukoll inħeġġu tfal biex jersqu iktar viċin tal-ktieb. U fosthom għamilna kotba li jikkonsistu l-logħba li tant inħobbu tal-futbol għax hawn nuqqas bil-Malti u ppubblikajna diversi kotba. Fil-fatt jiena wkoll għamilt autobiografija tiegħi għal dawn it-tfal. Sħabi wkoll li qegħdin fit-tim tiegħi għamilna kotba differenti, kollha kotba sbieħ interessanti u li żgur hemm ħafna xi jitgħallmu minnhom it-tfal li ovvjament nagħmlu dawn il-programmi magħhom. Fil-għaxija, hekk kif dħalt fis-sodda f'widnejja kont għadni qed nisma' dik il-melodija ħelwa ta' filgħodu. Zara, Zara, Zara. Ġewwa qalbi kelli ħafna kuntentizza li ma stajtx nispjegha. U hekk kif għalaqt għajnejja, ġibt qudiemi wiċċ ommi jitbissem dawk l-għajnejn kbar u ġentili. Sewwa qal il-papa, lili l-mamma kuntenta tkun tridni. Dik id-doppietta bidlet li ħajti mill-lejl għan-nar. Millum il-qudiem issejħu li Zarelina l-ballerina għax jiena sirt Zara l-attakkanta. Dan il-ktieb huwa mirat għat-tfal bejn ir-4 u l-5 sena, jista' jintuża fil-klassi mill-għalliema għaliex huwa dwar l-isport u nafu li ħafna tfal għandhom għal-qalbhom l-isport, kif ukoll hemm it-tagħlima warajh illi l-importanza bażikament li nisimgħu l-tfal u naraw x'inhuma x-xewqat tagħhom bħala l-sport li jipprattikaw mhux nafsu fuq l-sport li joġob lilna bħala ġenituri, imma nisimgħu il-vuċi ta' tfal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.